Mill-1921 sal-lum il-popolazzjoni f'pajjiżna żdiedet biżjed minn 300,000 persuna. Dan ħareġ mir-rapport preliminari taċ-ċensiment tal-2021. Mit-sen ilu l-popolazzjoni ta' Malta kienet ta' iżjed minn 212,000 persuna. Dan fil-waqt li skont iċ-ċensiment tal-2021 il-popolazzjoni bħalissa hija ta' kważi 520,000. Mit-sena ilu n-nisa f'Malta kienu iżjed mill-irġiel, iżda s-sitwazzjoni skont dan l-aħħar ċensiment issa nqalbet. F'dan il-perjodu l-popolazzjoni tal-irġiel żdiedet b'aktar minn 167,000 persuna. Fl-istess waqt f'temp ta' mit-sena il-popolazzjoni tan-nisa żdiedet biżjed minn 140,000. L-akbar bliet mit-sena ilu kienu l-Belt Valletta fejn kien hemm iżjed minn 22,000 persuna, wara kien hemm Taslima biżjed minn 14,000 persuna u Bormla kienet it-tielet l-akbar lokalità popolazzjoni ta' aktar minn 11,000. Mit-sena wara l-Belt Valletta u Bormla kellhom tnaqqis kbir fil-popolazzjoni tagħhom. Fi żmien mit-sena l-Belt Kapitali kellha tnaqqis ta' iżjed minn 17,000 persuna, waqt li f'Bormla kien hemm tnaqqis ta' kważi 7,000. F'Taslima kien hemm żieda ta' aktar minn 5,000 persuna. L-ebda tlieta minn dawn il-lokalitajiet m'għadhom fil-lista tal-akbar 3 lokalitajiet ta' pajjiżna. L-akbar 3 lokalitajiet bħalissa huma San Pawl, il-Baħar, Birkirkara u l-Mosta f'dik l-ordni. Fi żmien mit-sena żdiedu diversi lokalitajiet f'pajjiżna. Fl-1921 kien hemm 54 lokalità, filwaqt li bħalissa hawn 68 lokalità. Dan ifisser żieda ta' 14 il-lokalità fosthom il-Fkura, ix-Xajra, is-Swieqi u l-Imtarfa.